Hello tfal, kif intom? Darba waħda, raġel li kien jismu Franġisku u li kien jgħix ġewwa Assisi fl-Italja, ried juri lin-nies kemm għandhom ikunu grati għar-rigal tal-ħajja u l-ħolqien kollu fosthom ir-riħ. Huwa kien jirreferi għax-xemx, għar-riħ, għall-arja, għan-nar bħala ħutu subien u għall-qamar, l-istilel, id-dinja, l-ilma u l-mewt bħala ħutu bniet. Għad ħsibt fir-riħ bħala ħuk? Bħal ħuk mimli enerġija, ir-riħ ukoll huwa sors tajjeb ta' enerġija sostenibbli. Il-prayer space li ser nagħmlu jisimha ħuk ir-riħ u għandna bżonn qafas ta' karta tat-turbina tar-riħ u lapis. Ħu ftit ħin biex taħseb kif ħuna r-riħ jista' jintuża biex nipproduċu enerġija bla tniġġis u b'hekk ngħixu ħajja aktar b'saħħitha. Bħal ħuk ir-riħ, inti kif qed tagħmel użu tajjeb tal-enerġija tiegħek? Ħu karta tat-turbina tar-riħ. U fuq kull paletta ikteb eżempji ta' kif inti ser tagħmel użu tajjeb tal-enerġija tiegħek. Pereżempju, billi tgħin fid-dar jew timxi f'postijiet viċin tiegħek minflok titgħażen u tistaqsi biex jwasluk. Issa żomm it-turbina tar-riħ f'idejk u waqt li tagħlaq ftit għajnejk itlob l-Alla jgħinek biex tagħmel użu tajjeb tal-enerġija tiegħek. Jekk trid tista' tikteb din it-talba hawnhekk mat-torri. Wara għamel it-turbina tar-riħ ħdejn it-tieqa biex tfakrek li trid tagħmel użu tajjeb tal-enerġija tiegħek. Saħħa tfal u ħudu ħsieb